Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Illum it-temp ta' sew sabiħ u xemxi. U bekk ħsibt li hija ġurnata perfetta għal xi passeggiata. U hekk għamilt ġejt passeggiata. U l-ewwel x'in kont miexi ħdejn ħajt, tafu x'rajt? Emmu reġa' ġej dan del. Waraw. Jidher bħali. Xi kultant ikun ftit itwal, xi kultant ikun ftit iqsar. Xi kultant aktar oħxon u xi kultant aktar irqiq. Inti ġili kont barra f'xi ġurnata xemxija u rnexxilek tilmaħ id-del tiegħek innifsek? Tafu għala jifforma d-del? Ara, id-del jifforma għax inti tkun qed tagħti parti mid-dawl li tkun qed tittina x-xemx. Bekk warajk tifforma żona mudlama. Interessanti jux? Iwa, tridux nilagħbu logħba. Ara, ta' min taħsbu li hu dan id-del? Ekku! Ta' Żiżi! U dan id-del ta' min taħsbu li hu? Ekku ta' baba! L-allum ġurnata sabiħa lil Żiżi u sħabha insibuhom jilagħbu quddiem ir-razzett. F'daqqa waħda jibda tila sħab gris ħafna. X'biċċa din? Qed iqum ir-rieħ ukoll. Ara daqsxejn xi tajjar tal-weraq. Il-laħwar sajjetta faqqet kif qaleb it-temp f'daqqa waħda u qabdet ix-xita issa wkoll. Aħjar taraw fejn se tiskennu Żiżi. Tetu fejnu? Tgħidlix li għadu qed jistaħbaq għall-pitti benux. Tetu qed jgħid lil Żiżi u sħabha li tgħidx kemm beża kif sema s-sajjetta tfaqqa. U żgur, anka jien inħsat tafux. Żiżi qed tgħidlu li m'għandux għalfejn jibża, la mill-beraq u qas mis-sajjetti. Tetu qed jgħidilha li jaħseb li d-dinja kollha hekk se tibqa' bix-xita nieżla l-ħin kollu. Imma Żiżi tkun pronta u tgħidlu li x-xita bżonn juża ħafna biex jissaqqa l-frott u l-ħaxix u li l-maltemp jiġi u jmur u ma jibqax għal dejjem. Issa, la darba tiqa' fix-xita ikunu jistgħu joħorġu jkomplu jilagħbu. Fil-pront, kika tiġbdilhom l-attenzjoni, ix-xita jidher li battiet. Anzi, ix-xita donna waqfet għal kollox. U wara x'hawn, x'daqsxejn ta' qawsalla ħarġet. X'ġurnata sabiħa din! Tassew nieħu gost meta t-temp ikun sabiħ u xemxi. Kontu tafu li x-xemx hija importanti sabiex aħna nikbru f'saħħitna? Għax ix-xemx tagħtina wkoll il-vitamini. Fir-rebbieħ u fis-sajf ir-raġġi tax-xemx ikunu fl-aqwa tagħhom. Imbagħad fil-ħarifa u fix-xitwa it-temp ma jkunx daqshekk sħun. Anzi, ikollna ħafna riħ, kesa u xita. Iżda kontu tafu li x-xita tinżel bis-saħħa tax-xemx. Ekku, għax kull meta l-ilma tal-ibħra u l-oċeani fost oħrajn jisħon, xi ftit minnu jibda jevapora il-fuq fl-arja u aħna lanqas biss naraw. Dawn il-ħafna aktar żgħar flimkien jibdew jiffurmaw l-isħab fis-sema. U meta dawn jitqalu ħafna tibda nieżla x-xita. Ix-xita hija wkoll tassew importanti, speċjalment biex jikbru l-pjanti u biex l-annimali selvaġġi ikollhom xi jxorbu. Bekk, jekk toqgħod taħseb ftit, tirrealizza li kull staġun huwa importanti. U bekk għandna nħobbu napprezzaw kull wieħed minnhom, il-ħarifa, ix-xitwa, ir-rebbieħ u s-sajf. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser